Meta Papa Franġisku fi frar li għadda kien sejjaħli fl-istudju tiegħu biex jinnotifikani, biex jarrafni illi xtaq li jibatni bħala nunzju apostoliku kemm il-Korea kif ukoll il-Mongolja. Mill-ewwel kien qalli il-Korea ħassib knisja ħajja. Hemm ħafna vokazzjonijiet u hemm ħafna magħmudijiet ta' adulti. Fil-fatt, wara xi mort infittex fl-Annwarju Pontifiċju, insib illi is-sena l-oħra biss fis-South Korea kienu tagħmlu iktar minn 100,000 adult. U din hija grazzja kbira. Jiena ġejt mill-qoħ tajjeb ħafna il għaliex il-Papa igawdi minn venerazzjoni kbira. Għada ħajja t-tifkira tal-vista pastorali li jagħmel f'Awwissu tal-2014 meta żar il-Korea u ikkanonizza ftit mill-martri Koreani. Il-Knisja tal-Korea kellha dejjem rwol importanti ħafna. Pereżempju, ftit wara il-Gwerra tal-Korea, qed ngħidu 1950 u fis-snin ta' wara. Meta il-Korea sfortunatament ġiet maqsuma fit-tnejn, in-naħa ta' fuq u n-naħa t'isfel. L-Istat tal-Vatikan kien l-ewwel stat illi irrikonoxxa il-Korea t'isfel bħala stat għalih. U il-pajjiżi l-oħrajn imxew fuq dan l-eżempju. Kien għatt koraġġuż illi tiġi ddikjarata din in-nazzjon ġdid. Imma naħseb illi l-Istat tal-Vatikan u stati oħrajn xtaqu illi il-frontiera isservi wkoll ta' il-qoħ biex ma jerġax jinżel il-komuniżmu in-naħa t'isfel li kien ġej mill-Unjoni Sovjetika. Bħalma qedtilkom, mbagħad ħanejdilkom fatt ieħor ta' kemm il-Knisja tgawdi popolarità kbira anki minn min mhux Kattoliku, illi fis-snin 70 u anki snin ta' wara, meta kien hemm reġimi militari fis-South Korea, kien hemm diversi manifestazzjonijiet u protesti. U l-ħaddiema rridu jakkwistaw id-drittijiet tagħhom u kienu jistkennu fil-Katedral ta' Sewul. Meta xi soldati kienu jippruvaw jidħlu ġol katedral biex jarrestaw lil dawn il-manifestanti, l-Arċisqof ta' dak iż-żmien ta' Sewul, il-Kardinal Stephen Kim, kien jippreżenta ruħu fil-bib u jgħid lis-soldati jekk tridu tidħlu biex tarrestaw lil dawn il-manifestanti, tridu tgħaddu minn fuq ġismi mejjed. Anki minn mhux Kattoliku għandu stima kbira u jiena qed ingawdi biex ngħid hekk minn din l-istima illi dawk ta' qabli kienu ħejjew. F'Lulju li għadda ġejt imsejjaħ mill-Uffiċċju tal-President biex nippreżenta l-ittri kredenzjali għaliex jien niġi meqjus bħala wieħed mill-ambaxxaturi akkreditati fl-Istat tal-Korea tas-South. Imbagħad f'Settembru ġejt imsejjaħ biex nippreżenta l-kredenzjali lill-President tal-Mongolja. F'dik l-okkażjoni jiena ħtaft il-fatt li kont sejjer biex nibqa' 10 ijiem ħalli inżur il-missjonari li hemm imxerda ma' dan it-territorju vastissimu tal-Mongolja. Il-Knisja fil-Mongolja hija żagħżugħa ħafna, għandha biss 26 sena. U l-imam din ma jitilgħux iżjed minn 1300. Imma hemm madwar 40 missjonarju. Sissa saċerdot wieħed biss mill-Mongolja ġie ordnat, propju xi sentejn ilu wara li jagħmel l-istudji tiegħu fil-Korea tas-South. Żort dawn il-missjonarji l-emulaw u bqajt edifikat bl-eżempji bis-sagrifiċċji li huma jagħmlu biex jevanġelizzaw, biex iħabbru lil Ġesu Kristu. Biżejjed insemmilkom illi biex titgħallem il-lingwa trid tal-inqas 2 jew 3. Biżejjed ngħidilkom ukoll illi l-ksieħ fix-xitwa it-temperatura tinżel anki -35, -40. U dawn huma missjonari mill-Italja imma anki wħud minnhom mill-Afrika.
Jiena nixtieq li naħtaf din l-okkażjoni biex nirringrazzjakom ta' talb illi qegħdin tagħmlu għalija. Inħoss tassew illi qed nirċievi għajnuna spiritwali minnkom il-ħbib tiegħi Maltin u Għawċin li qed jitolbu għall-missjoni tiegħi. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil dawk kollha li għadu jinqalgħu minn Għawdex u minn Malta biex fit-19 ta' Marzu jingħaqdu miegħi fl-okkażjoni sabiħa meta Papa Franġisku ried jordnani isqof fil-Bażilika ta' San Pietru. Nieħu l-okkażjoni wkoll biex nawgura minn qalbi lilkom, lill-familji tagħkom, speċjalment lill-morda, nibgħat barka speċjali lill-morda, miliet qaddis, miliet ħieni u anki sena ġdida mimlija barkiet mis-sema.